Kemmu diffiċli tisma' lil ħaddieħor jirrakkonta dbatijietu. Spiss nagħlqu widnejna, ninagħlqu, forsi nibżgħu u nibqgħu bla kliem. Bħall-Apostli fil-Vanġelu tal-Ħadd li ġej. Insellmilkom u nistedinkom għal 200 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Għat-tieni darba b'mod solenni fil-Vanġelu skont San Mark Ġesu jħabbar id-batija, il-passjoni, il-mewt, imma anki l-qawmin tiegħu. Kien kliem diffiċli ħafna għall-apostli biex jisimgħuh, tant li l-Vanġelu jgħidilna li huma ma femuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Imma interessanti huwa l-fatt li mhux biss ma femuhx u beżgħu jistaqsuh, imma matul it-triq għadu jitħattu bejnietom fuq xi ħaġa kompletament opposta għal dak li fuq kienet jitħadded Ġesu, jiġifieri is-servizz sal-mewt għall-fidwa tal-bnedmin. Matul it-triq Ġesu jikxef kienu qed jitkellmu fuq min kien l-ikbar fosthom. X'kun tradizzjoni. Ġesu li bentalla magħmul bniedem jitkellem mill-moment li fih kellu jixxejjen sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, u l-apostli medijin jitqabdu bejnietom fuq min kien l-ewwel fosthom. U Ġesu jagħti lilhom u jagħti lilna wkoll talima qawwija meta b'kelma solenni jgħid jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. Ġesu li kellu jsir qaddej il-sir tal-bnedmin fis-servizz flotja tiegħu fuq is-salib jitlob lid-dixxipli tiegħu jagħmlu l-istess. U fil-verità matul l-istorja il-kobor tad-dixxipli ta' Ġesu ma kienx fl-unuri li forsi rċevew u lanqas fil-pożizzjonijiet li okkupaw, imma l-vera dixxipli ta' Ġesu, il-qaddisin, kienu u huma dawk illi bħal Ġesu lesti li jaqdu, li jsiru għaddejja ta' ħaddieħor, anzi, li jsiru l-sira u xi kultant jagħtu ħajjithom anki għal ħaddieħor. Se nagħlqu widnejna għall-kelma ta' Ġesu nibżgħu u nitħawdu quddiem dawk iċ-ċirkustanzi li fihom jitlobna nkunu bħalu, jalla jkollna il-qlub ta' tfal iż-żgħar, għaliex mhux biss ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' smewiet, imma bħal tfal iż-żgħar nafdaw fil-missjoni li Alla jagħtina lil kull wieħed u waħda minna anki jekk dini bħal ta' Ġesu missjoni ta' servizz. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.